Ġie inawgurat il-proġett Opportunity Knox fejn b'investiment ta' iżjed minn 900,000 euro fondi mid-Żona Ekonomika Ewropea mal-500 żagħżugħ u żagħżugħa vulnerabbli bejn 13 u 18-il sena se jingħataw opportunità biex jitrasformaw ħajjithom. L-uffiċċju li se jkun operat mill-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali se joffri għajnuniet minn tim multidisciplinarju biex iż-żgħażagħ ikabru l-ħiliet tagħhom. Ġenina Tard, professjonista fil-qasam soċjali, spjegat kif waħda minn dawn l-għajnuniet tinvolvi anke servizz ta' tagħlim fuq bażi individwali. Daw iż-żgħażagħ nofrulhom opportunitajiet biex jekk ikunu jridu jagħmlu xi kors, inħallsulhom għall-kors, pereżempju jkun hemm xi żgħażagħ jew ikunu dejjem jixtiequ jsiru hairdresser jew beautician, ma kunux tajbin pereżempju kienu bdew l-MCAS u ma jkunux tajbin bħala in a class setting u nofrulhom one-to-one tutoring ma' tutor biex kunu jistgħu eventwalment anke jiftu l-ħanut tagħhom. Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li dan il-proġett se jkun għal perjodu ta' sentejn bil-possibilità li jiġi mġeddet wara b'fondi nazzjonali. Dr. Falzon sostna kif dan il-proġett huwa parti minn ħolqa ta' proġetti soċjali fl-aħħar snin il waslu biex iż-żgħażagħ li qed jiċċaħdu mill-aktar affarijiet bażiċi naqsu minn 4,000 għal 2,000. Qed naraw kif ngħinu kif ninċentivaw u kif jgħid l-isem tal-programm innifsu Opportunity Knox, allura qed naraw li nagħtuhom opportunità biex kollhom ħajja aħjar u anke huma stess jikkontribwixxu aktar għas-soċjetà li jgħixu fiha. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia qal li dan il-proġett huwa prova li qed jiġi provdut post minn fejn il-Fondazzjoni tista' toffri servizzi u għajnuna tanġibbli lil dawk iż-żgħażagħ vulnerabbli li jinsabu f'riskju li jiġu esklużi mis-soċjetà. Permezz dan il-proġett iffinanzjat mill-pajjiżi tal-European Economic Area, ġifri Liechtenstein, l-Iżlanda u n-Norveġġja permezz ta' €1,000,000 għaw din id-dar issa li ittihom aċċess one-stop shop għas-servizzi kollha li l-Aġenzija u l-Fondazzjoni joffrulhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.